Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Permezz ta' investiment ta' 34,000 euro, il-Gvern espanda s-servizzi li nataw lill-anzjani fid-djar residenzjali tal-Gvern permezz tal-akkwist ta' 4 magni tal-ECG. Dan it-tamir mediku huwa essenzjali fl-evalwazzjoni u d-dijanjosi tal-mart tal-qalb, illi sfortunatament huma fost l-aktar mart komuni fost l-anzjani madwar id-dinja. Permezz ta' dawn il-magni kull resident fid-djar residenzjali ser ikunu qed jingħata test kull sena u bekk mart marbut mal-qalb jista' jiġi identifikat aktar malajr. Dan kollu ser isir mingħajr il-bżonn li l-pazjenti kollu jtieħed lejn l-isptar Mater Dei u bekk l-anzjani jkunu jistgħu jgħixu b'mod aktar komdu. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Anzjanità Attiva ġewet Bela fisser kif dan l-investiment imur id fit mal-kampanja Ngħidu le għall-Puplesija li jitqajjem aktar għarfien fuq is-saħħa tal-qalb huwa stqar li l-ħidma bħal din hija kruċjali sabiex tiġi indirizzata din il-pjaga tas-saħħa li tolqot lil eluf ta' nies madwar id-dinja. Min-naħa ta' prevenzjoni kellna inizjattiva li nipprovaw innaqsu ir-rata ta' puplesiji f'Malta u f'Għawdex. L-apparat li nxtara għal kull dar tal-anzjani tal-Gvern ġewwa Malta ħajwassal biex inkunu nistgħu insibu problemi tal-qalb li jistgħu waslu għal puplesija. Allura dawk aħna ħanipprevenuhom. Ħabbar ukoll li s-servizz tal-kura paljattiva GST sad-dar residenzjali tal-Mellieħa. Dan is-servizz kien beda bħala proġett pilota inqas minn sena ilu. Il-kap eżekutiv tal-Anzjanità Attiva u l-kura fil-komunità Renzo De Gabriele spjega li dan is-servizz importanti ser ikun ta' utilità kbira għal dawk il-persuni li jkunu waslu lejn it-tmiem tal-ħajja. Djar kollha tal-Gvern issa qegħdin joffru dan is-servizz lill-residenti tagħhom u għalhekk m'għandhomx għalfejn joqogħdu jmorru ġejjin u sejrin il-Mater Dei meta jkunu waslu fl-aħħar żmien ta' ħajjithom u allura ikun ta' skariċċ u ta' skomdu kbir għalihom.